il-familjari semmu rruħandom issa żgull li kit ma jinsiħat. Jien l-iktar ħaġa li weġġatni u li għadni b'rimors għaliha hija dak li għamilti jiena meta żorna familja. Żorna familja u kienet anzjana. U din l-anzjana kellha żewġ titfal niftakar b'diżabilità ħodt minnhom mentali. Jiena ħxin tħannan da dil-mara, ġifieri konna t-tim kollu li tħanna, dik kelli soħaxix fl-art fuq il-ħamrija. U jiena mingħajr fini ta' xejn. Bdejt nirfes fuq, sibtu ħaxix tal li qed jikber mill-ħamrija. U mbagħad ġie l-kappillan ta' dar-raħal li beda jdawwarna u qal li sinkit, qal li taf x'inhu dak? Qed lu ħaxix u ħażin. Le qal li dak ħajkluh il-lejla. Qed lu bis-serjetà. Qal li dak ħaxix qed inixfuh fl-art. Qal li l-lejla jżiduh naqr ilma qal li dik tkun l-ikla tagħhom. Jien dak il-ħin qed imma kif jista' jkun? Kif jista' jkun? Bis-saħħa tat-telefonata tiegħek, dawn in-nies jistgħu jieklu jew jieklu aħjar.